Id-dokument tal-Konċilju Vatikan II Perfecte Caritatis jitkellem b'mod speċifiku dwar l-istituzzjonijiet li jħadnu fihom persuni konsagrati lill-Alla. It-titlu tad-dokument kif inhi tradizzjoni huwa maħud mill-ewwel żewġ kelmiet tad-dokument Karità Perfetta. Dan id-dokument jistabbilixxi 5 prinċipji prinċipali biex jiggwida l-istituzzjonijiet ta' ħajja konsagrata fit-tiġdid tal-ħajja tagħhom. Huwa jgħid: it-tiġdid u l-adattament tal-ħajja reliġjuża jimplika f'ħin wieħed kemm illi jkun hemm ritorn kostanti lejn lejjun tal-ħajja nisranija kollha u għall-ispirtu li kien nebbaħ il-ħajja tal-istituti fil-bidu tagħhom, kemm ukoll li jsirilhom aġġornament skont il-kondizzjonijiet mibdula tal-lum. Dan it-tiġdid li għandu jsir taħt it-tqanqil tal-Ispirtu Santu u tmexxija tal-Knisja irid jitħaddan skont dawn il-prinċipji. Billi n-norma fundamentali tal-ħajja reliġjuża hi li wieħed jimxi wara Kristu fi triq infassla fl-Evanġelju, l-istituti kollha għandhom iżommuha bħala l-ogħla regola tagħhom. Jiswa għal ġid tal-istess Knisja li l-istituti jkollhom karattru u ħidma proprji tagħhom. Għalhekk għandhom ikunu magħrufa u mħarsa sewwa u bil-fedeltà kollha l-ispirtu u l-iskopijiet proprji ta' kull fundatur u wkoll it-tradizzjonijiet tajba li flimkien isawru l-wirt ta' kull istitut. L-istituti kollha għandhom jieħdu sehem fil-ħajja tal-Knisja, iqisu bħalli kieku tagħhom l-inizjattivi u l-pjanijiet tagħha fil-qasam Bibliku, liturġiku, dommatiku, pastorali, ekumeniku, missjonarju u soċjali, u ħabirku għalihom kemm jistgħu skont il-karattru proprju tagħhom. L-istituti għandhom ifittxu li l-membri tagħhom ikollhom tarif sewwa dwar il-kondizzjonijiet tal-bnedmin u taż-żminijiet u tal-ħtiġijiet tal-Knisja, hekk li fid-dawl tal-fidi ikunu jafu jarblu bl-erf fiċ-ċirkustanzi fid-dinja tal-lum u mħeġġa bi ħrar apostolika iseħħilhom jagħtu għajnuna aktar effikaċi lill-bnedmin. Billi l-ħajja reliġjuża qiegħda fuq kollox biex il-membri jimxu wara Kristu u jingħaqdu ma' Alla permezz tal-professjoni tal-kunsilli evanġeliċi, wieħed għandu jżomm sewwa quddiem għajnejh li kull aġġornament skont il-ħtiġijiet tal-lum imqar jekk ikun mill-aħjar jibqa' bla frott jekk ma jkunx animat minn tiġdid spiritwali. Fit-tħabbrik għall-opri esterni, dan it-tiġdid spiritwali għandu jingħata wkoll l-ewwel post. Kemm qiegħda nżomm leħen il-maħbub bħala l-ewwel gwida fil-ħajja tiegħi. L-appostolat li jiena nagħmel jaqbel mas-sejħa musewmina tiegħi jew qiegħda nidħol għall-appostolat li mhux direttament relatat mal-ħajja vokazzjonali tiegħi. Kemm qiegħda nattendi u nagħti importanza lill-assenjatur u l-laqgħat li s-soċjetà torganizza. Qiegħda nagħtihom l-istess importanza li kien jagħtihom il-fundatur u nagħmel minn kollox biex nattendi. Ta' kull filgħodu bħala soċja u kandidata fis-soċjetà mużewmina ngħid is-sentenza: Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid: min irid jiġi warajja jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja, filwaqt li nbus il-parti s-sewda tas-salib tar-ressenjazzjoni. Dan il-ġest qiegħda ngħixu verament matul il-ġurnata.